Eliza Borg ta' 12 sena bdiet il-vjaġġ tagħha lejn il-belt kapitali tal-Ġorġja Tbilisi biex fil-jiem li ġejjin tirrappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision Song Contest bil-kanzunetta I Believe. Il-ġimgħa fil-għaxija żagħżugħa ċkejkna ħallit Malta fuq ix-xwiek. Eċitata, l-ġurnata waslet, eċitata ħafna u jiġri nasal issa. Ma' TVM News fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Eliza qalet li l-Ġorġa hemm jistennewha bosta provi, inkluż ma' żeffiena li qed jakkumpanjawha. Ħanamel minn kollox inhu 100% tiegħi biex imur tajjeb u li nagħmel il-Maltin kburin. Il-Junior Eurovision Song Contest 2025 sa jsir is-sibt 13 ta' Deċembru fil-5 ta' filgħaxija. Eliza sa tkanta l-ewwel fost 18 il-parteċipant. Il-pubbliku jista' jivvota l-Malta fuq is-sit junioreurovision.tv mid-9 ta' filgħaxija tal-lejliet sa qabel jibda l-ispettaklu.